Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżis ħuti nixtieqilkom l-għodwa tajba, ejjew nitħejjew għal din l-Ewkaristija taż-żmien ta' matul is-sena. Eżis ħuti kif tafu hekk issa ninsabu fi żmien ta' matul is-sena. Dan ma jfissirx li l-quddiesa jinqas importanti laqqas xejn minn dan. Iż-żmien ta' matul is-sena huwa żmien li tagħtina l-Knisja biex nidħlu iktar fil-fond tal-misteri li ċċelebrajna biex ngħixuhom prattikament fil-ħajja tagħna. Eżis ħuti hekk. Mela għandna iż-żminijiet ngħidulhom tempi forti, iż-żminijiet il-qawwija tal-Avvent, il-Miliet, ir-Randan u l-Għid hekk. U żmien ta' matul is-sena huwa żmien li l-Knisja tagħtina biex aktar ngħixu dawn il-mumenti tant qawwija tal-fidi tagħna. Ejjew għalhekk nitħejjew kif jixraq eżis ħuti billi b'umiltà fi skitt ta' qalbna nitolbu maħfar lil Mulej għal ħtijietna. Dawl ta' kull min jemmen fejk, Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fejk, Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok, Mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u wassanna għal ħajja ta' dejjem. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għal ruħuna Nazzareno Farrugia. Nitolbu. U Alla ta' seta' bla tarf li taħkem fuq kollox fis-sema u fl-ard, isma' bit-tieba t-talb tal-poplu tiegħek u għatina l-paċi fi żmienna b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Ittra lil-Lud. Ħuti, Kristu jista' jsalva għal kollox il dawk li bih jersqu lejn Alla, la darba hu jibqa' għal dejjem ħaj biex jidħol għalihom. Dan hu ta' bilħaq il-qassis il-kbir li kien jgħotta għalina, qaddis, innoċenti, safi, maqtuħ mill-mitinbejn, merfuħ il-fuq mis-smawiet, li ma għandux bżonn bħal qassisin il-kbar l-oħra joffri kuljum is-sakrifiċċju, l-ewwel għad-nubiet tiegħu stess, imbagħad għad-nubiet tal-poplu. Dan hu għamlu darba għal dejjem meta offra lilu innifsu. Għax il-liġi tqiegħed bħala qassisin il-kbar bnedmin li huma dgħajfa. Iżda l-kelma tal-ġurament li ġiet wara l-liġi tqiegħed iben li ġie magħmul perfett tal-dejjem. Dini issa l-aqwa ħaġa li rridu ngħidu, li aħna għandna qassis hekk kbir li qgħad fuq il-lemin tat-tron tal-kobor ta' Alla fis-sema, Ministru tas-Santwarju u tat-Tabernaklu veru li hu magħmul mill-Mulej u mhux mill-bnedmin. Kull qassis isir biex iressaq l-offerti u joffri s-sakrifiċċji, jeħtieġ għalhekk li dan ukoll ikollu xi ħaġa x'joffri. Issa li kieku Kristu kien fuq l-art ma kien ikun qassis xejn, billi fuq l-art hawn qassisin li jressqu l-offerti skont il-liġi. Dawn jaqdu santwarji li hu xbija u dell ta' dak tas-sema, skont ma Alla qal lil Musè meta dan kien wasal biex iwaqqaf it-tabernaklu. Isli tagħmel kollox fuq il-mudell li wrejtek fuq il-muntanja. Issa l-ministeru li kiseb Kristu hu daqshekk aqwa minn dak tal-imoddi, daqskemm huwa aqwa il-patt li tiegħu huwa il-medjatur, għaliex hu patt mibni fuq il-wedijiet aqwa. Il-kelma tal-Mulej. Hawn jien Mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Hawn jien Mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek.
Int ma titaxxaqx b'sakrifiċċji u offerti, imma widnejja inti ftaħtli. Ma tlabtniex vittmi tal-ħruq u tat-tpattija, imbagħad jiena qed hawn jien ġej. Hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Fil-bidu tal-ktieb hemm miktub fuq li nagħmel ir-rieda tiegħek, Alla tiegħi, dan joġobni, il-liġi tiegħek ġewwa qalbi. Hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Xandart il-ġustizzja f'ġemgħa kbira, xuftejja ma żammejthomx magħluqa, mulej dan inti tafu. Hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Jitennew u jifirħu bik dawk kollha li jfittxuk. Jgħidu dejjem kbir il-mulej dawk li jħobbu s-salvazzjoni tiegħek. Hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Alleluja, alleluja, alleluja. Is-Salvatur tagħna Kristu Ġesu eret il-mewt u dawwa l-ħajja bla tmiem permezz tal-Evanġelju. Alleluja. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Mark. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu telaq flimkien mad-dixxipli tiegħu għan-naħa tal-baħar u kotra kbira mill-Galilija marret warajh u mill-Ludija, minn Ġerusalemm, mill-Idumija, min-naħa l-oħra tal-Ġordan u mill-inħawi ta' Tir u Sidon. Kotra kbira ta' nies li semgħu b'kull ma kien għamel marru ħdeħ u qal lid-dixxipli tiegħu biex isommulu dajsa mħejjija fil-qrejb minħabba l-kutra biex ma jafsux fuqu għax billi kien fejjaq ħafna nies dawk kollha li kellhom xi mart kienu jrossu fuqu biex imissuh. U l-ispiriti ħżiena kull darba li kienu jilmħuh kienu jinxteħtu fl-art qudiemu u jaqbdu jgħidu int l-iben ta' Alla. Iżdu kien jordnalhom bisħieħ biex ma jurux minn kien. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir lilek. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna. Mhux l-ewwel darba eżisħuti li meta nkunu nitkellmu nużaw kliem li nkunu nafu għal xiex qed jirreferu, però ma nkunux ċerti mit-tifsira eżatta tagħhom. Qed nirreferi llum pereżempju għal kelma assejs u x'hekk. Naħseb li tajtu każ l-ewwel qari tal-lum mill-ittra lil-Lowt u li qegħdin naqraw f'dawn il-ġranet u x'hekk. Din l-ittra lil-Lowt hija speċi ta' trattat teoloġiku, infatti kważi laqas tista' ssejħilha ittra li jitkellem min Ġesu bħala saċerdot. Hija ittra u x'hekk jew trattat tat-teoloġija indirizzat lill poplu Ludi propjament biex jurihom li l-qassis il-veru uniku huwa Ġesu. U fil-konfront dan u x'hekk mas-servizz li kienu joffru fit-tempju s-saċerdoti tat-Testament il-Qadim. Mela l-kelma qassis u x'hekk ħanejdu hekk fit-tradizzjoni umana kienet tirreferi għal dak ir-raġel ħafna drabi u x'hekk li kien jersa qisu bl-offerta tal-poplu quddiem Alla. B'xi mod il-qassis jirrappreżenta lill-poplu quddiem Alla. Eżis ħut imma l-ittra lil-Lut kif tgħidilna kif jista' qassis bniedem bħalna u x'hekk li jersa quddiem Alla imtaqqal ukoll bid-nubietu u x'hekk joffri s-sagrifiċċju tal-bnedmin quddiem Alla. U allura l-ittra lil-Lut tgħidilna li l-veru saċerdot, li l-veru qassis huwa Ġesu u Ġesu biss. Eżis ħuti għaliex? Għax Ġesu mhux biss iressaq l-offerta quddiem Alla, imma Ġesu huwa l-uniku pont, l-uniku bridge li jaqgħad l-Alla mal-bniedem u li l-bniedem mal-Alla m'hemmx pont ieħor. Eżis ħuti min irid
jiltaqa' malla fil-persuna ta' Ġesu u Ġesu biss. Eżis ħuti ta' u Alla jiltaqa' mal-bniedem fil-persuna ta' Ġesu hekk qed tgħidilna l-ittra lil-Lewt. Allura min naħa l-ittra lil-Lewt turina u x'hekk il-limiti umani tas-saċerdoti tat-Testament il-Qadim u fl-istess turina l-saċerdotju veru u x'hekk jilħaq il-milja tiegħu fil-persuna ta' Ġesu. Għax Ġesu mhux biss hu Alla imma bniedem seta' jagħmel hekk u x'hekk. Allura hu Alla sħiħ u bniedem sħiħ u għalhekk fil-persuna tiegħu Alla u l-bniedem jiltaqgħu flimkien, mhix ħaġa taċ-ċajt eżis ħuti, hija xi ħaġa tal-għaġeb dan li qed tgħidilna l-ittra lil-Lewt. U allura Ġesu huwa s-saċerdot li bħal offerta, bħala sagrifiċċju ma joffrixxi annimal, ma joffri lilu nnifsu. Infatti f'wieħed mill-prefazzi sbieħ li ngħidu qabel it-talba Ewkaristika ngħidu Ġesu huwa l-altar, il-vittma u s-saċerdot. Ekku għalhekk is-saċerdot fil-bidu tal-quddiesa jbuss l-artal, għax l-artal jirrappreżenta l-Kristu f'nofsna fuq u noffru l-ħobs u l-imbejt li jsiru l-ġisem u d-dem ta' Ġesu. Minn anke l-istess offerta li qegħdin noffru hija Ġesu stess. Is-saċerdot mhux jien, is-saċerdot mhux hekk, is-saċerdot huwa Ġesu huwa stess joffri lilu nnifsu lil Alla. U għalhekk is-saċerdozju tat-Testament il-ġdejd, is-saċerdozju aħna s-saċerdoti u x'hekk. Aħna saċerdoti f'isem Ġesu. Speċi aħna nisilfu lil Ġesu idejna, fomna, ġisimna ħanejdu hekk biex Ġesu jkompli il-ministeru saċerdotali tiegħu fid-dinja tal-lum, eżis ħuti. Kemm sabiħa dan li qed tgħidilna l-ittra lil-Lewt. U l-poplu kif smajna fl-Evanġelju kienet iħossa din il-ħaġa speċjali f'Ġesu. Tant li l-Evanġelju tal-lum jgħidilna li minn kull naħa bdew jiġru warah mill-Galilija. Il-Galilija kienet in-naħa ta' fuq imbeda ħafna minn Ġerusalemm, kważi poplu tas second class kien meqjus il-poplu tal-Galilija, però mhux biss mill-Galilija, mill-Ludija. Fejn hemm il-kapitali il-Belt Ġerusalem, dawn huma n-nies iktar tal-high class biex niftehmu, mill-Idumija, min-naħa l-oħra ta' Ġordan, mill-inħawi ta' Tiru Sidon, poplu pagan kważi, u x'hekk. Tiru Sidon, kotra kbira, kienet qed tfittex Ġesu għaliex. Kienu qed iħossu xi ħaġa speċjali f'Ġesu. Mhux biss fi kliemu, mhux biss fil-qawwa tal-mirakli, ma kienu qegħdin iħossu l-preżenza tal-Alla, eżis ħuti, iħossu l-preżenza tal-Alla. U għaliex kienu jemnu l-imqar missu talf il-mantar tiegħu ifiequ, infatti ħafna kamlu u kienu jfiequ, eżis ħuti. Issa x'ħan tieqaf tirrifletti ftit tgħid xi grazzja kbira u x'hekk kellhom dawn in-nies jiltaqgħu f'Ġesu, mal-persuna ta' Ġesu, fid-dem u l-laħam. Għandna kemm aħna fortunati jiżjed aħna eżis ħuti. Aħna lil Ġesu ma nistgħux biss immissulu tar fil-mantar, niltaqgħu miegħu bħala Alla u bħala bniedem. Ma nistgħu nirċevuh ġewwa fina eżis ħuti din il-quddiesa. Dan il-miraklu tant tal-għaġeb li jseħħ fil-quddiesa. Fil-quddiesa Ġesu għadu jxandar il-kelma kif kien jagħmel dakinhar. Fil-quddiesa Ġesu huwa s-saċerdot li joffri lilu nnifsu lil Alla u joffri lilu nnifsu lilna. Fil-quddiesa aħna nirċevuh ġewwa fina biex insiru ħaġa waħda ma' din l-offerta li jagħmel lil Alla eżis ħuti. X'ħaġa tal-għaġeb il-quddiesa. U kemm eżis ħuti Patri Piju, San Piju ta' Pietrelcina kien jgħid kieku l-bnedmin jifhmu x'in il-quddiesa jkollna security mal-bibin tal-Knisja għax ma nkunux nistgħu nikkontrollaw il-folol ta' nies li jiġu biex jieħdu sehem f'quddiesa anke waħda biss eżis ħuti. Ejjew nerġgħu niskopru is-sbuħija tal-quddiesa. Ejjew nerġgħu niskopru sbuħija li nkunu fiżikament nagħmel appell min jista' mhux minn fuq it-television, għal min ma jistax grazzja kbira li tieħu sehem mill-quddiesa fuq it-television min ma jistax imur l-kniesi, imma għal min jista' le eżis ħuti. Xejn ma jista' jieħu post li tiġi fiżikament fil-quddiesa. Inti kif ikollok libnek imsiefer li taraħ fuq il-kompjuter jew li jiġi jżurek l-istess ħaġa. Ma naħsibx tgħidlu tiġejx ta' maħniex nitkellmu fuq il-kompjuter biżżejjed m'hemmx għalfejn tiġi. Ma naħsibx li l-istess ħaġa żħut li jiġi jżurek jew taraħ fuq il-kompjuter l-istess ħaġa il-quddies żħuti. Anzi jiżjed minn hekk. Okej, minn nerġa' ngħid għal min ma jistax fuq it-television jew fuq il-kompjuter sewwa. Imma min jista'
m'għandix tieħu post il-fatt li nkunu fiżikament preżenti fil-quddiesa u li nirċievu l-Ġesu. Mbagħad kien tagħmel xi ħaġa ekstra u tara l-quddiesa wkoll fuq it-televiġin għaliex le. Ejjew għalhekk eżis ħut illum nitolbuh il-mulejta jagħtina dil grazzja tant kbira li niltaqgħu miegħu, li jkollna dik il-ħeġġa li kellu dal-poplu li jiltaqa' miegħu, li nirċevuh ġo fina, ninħarsuh ġewwa fina, li nkunu konxi eżis ħuti aħna li nirċevuh, nkunu konxi li qalbna hija tabernaklu ħaj li Ġesu jrid ikun preżenti fina, Ġesu jrid ikompli l-missjoni tiegħu fid-dinja tal-lewm permezz tiegħi u tiegħek. Għax mhux biss aħna ta' saċerdoti b'virtu tal-magħmudija, bil-magħmudija u l-griżma li rċevejna kull wieħed u waħda minna. Aħna għandna dak li nsejħulu s-saċerdozju ministerjali, jiġifieri tal-quddiesa, eċetera, eċetera, u tal-amministrazzjoni tas-sagramenti. Intkom għandkom is-saċerdozju komuni. Għandkom il-qawwa iva li twasslu lil Ġesu fid-dinja kull fejn tkunu. U allura quddiem dis-sejħa li qed jagħmlilna Alla li Ġesu jsir preżenti fid-dinja tagħna permezz tiegħi u tiegħek, kull wieħed u waħda minna għandu l-qawwa li jgħid iva jew Alla ħares qatt jgħid le. Jalla nkunu bnedmin ta' fidi kbira li l-Ġesu ngħidulu iva mulej permezz tiegħi. Jiena rridek tkun preżenti fil-familja tiegħi, fuq il-post tax-xogħol, kull fejn inkun. Jalla eżis ħuti li l-mulej qaddes id-dinja tagħna permezz tagħna, jkun preżenti fost il-poplu tagħna permezz tiegħi u tiegħek. Kjoġobkom nqumu bil-wieqfa. Kristu, is-saċerdot waħdini u ta' dejjem, huwa dak li Alla bagħat biex ifejjaq l-umanità marida u jeħlisha mix-xitan. Nitolbu biex fina wkoll tiddi r-rebħa tal-mulej Ġesu aħna u ngħidu fġieħ ir-rebħa ta' ibnek mulej ismana flimkien għall-Knisja sabiex il-mulej ikompli jfejjaq u jeħles il-bnedmejn li qed ibatu permezz tal-opri tajba tal-insara. Nitolbu fġieħ ir-rebħa ta' ibnek mulej ismana għall-awtoritajiet ċivili sabiex ifittxu mhux il-poter li jassar imma s-servizz li jwieġeb għal bżonnijiet tal-fqir u tal-batut. Nitolbu fġieħ ir-rebħa ta' ibnek mulej ismana għal-morda sabiex id-batija tagħhom magħquda mad-batija ta' Kristu tiswa għas-salvazzjoni tad-dinja. Nitolbu fġieħ ir-rebħa ta' ibnek għal din il-komunità sabiex tfittex dejjem il-preżenza ta' Kristu fit-talb u fiċ-ċelebrazzjoni tas-sagramenti. Nitolbu fġieħ ir-rebħa ta' ibnek mulej ismana. Eżis ħuti, ejjew nkomplu nitolbu għal paċi fid-dinja. Ejjew nitolbu għal għaqda fost il-bnedmejn. Ejjew nitolbu biex nqerdu l-inġustizzja tal-faqar u tal-miżerja mid-dinja. Ġesu ma jgħidx li l-bniedem jgħix fil-miżerja. Ejjew nkomplu nitolbu għax-xita li jartna tant teħtieġ. Nitolbu llum il-ħamejs, eżis ħut il-jum li jfakkarna twaqqif tal-Ewkaristija. Nitolbu biex Ġesu Ewkaristija jkun fil-qalb tagħna, biex ikonna dik id-devozzjoni tal-preżenza ta' Ġesu fl-Ewkaristija hekk li nirċevuha u tkun ġewwa fina. Insellmu lilkom eżis ħutna anzjani u morda, persuni bi bżonnijiet speċjali. Hekk nittama li tajtu każ ta' dik it-talba li għamilna għall-morda sabiex id-batija tagħhom magħquda mad-batija ta' Kristu tiswa s-salvazzjoni tad-dinja. Eżis ħuti l-aqwa talba li nistgħu noffru aħna l-bnedmejn, mhux qed ngħid għall-quddiesa, l-quddiesa mhix tagħna, l-quddiesa ta' Ġesu li aħna nissieħbu fija. L-aqwa talba li jiena u int nistgħu noffru lil Alla hija meta naqdu d-batija tagħna mad-batija ta' Ġesu u nagħmluha talba għas-salvazzjoni tad-dinja. U eżis ħutni intom anzjani morda u morda, eżis ħutna intom li b'xi mod jew ieħor tħossukom taqla bis-salib. Intkom persuni ta' bżonnijiet li għandkom xi bżonnijiet speċjali. Tistgħu tagħmlu dejn it-talba tant għażiża quddiem Alla. Hekk nitolbu bil-qalb għalikom biex ikolkom kuraġġ taċċettaw id-batija b'fidi, mhux hekk b'fidi, hekk u tħossu l-preżenza ta' Ġesu li jfarraġkom u jmexxikom f'din it-triq. Nitolbu għal dawk li jtolbuna nitolbu għalihom, u għal dawk ħutna li mramtaqlejn b'xi mart mentali jew b'xi depressjoni, dawk li għaddej minn xi mument mudlan fil-ħajja. Ejjew fiskiet, fiduċja kbira f'Alla u f'Ommu Marija, nafdaw f'idejhom it-talb personali tagħna.
U Alla, nitolbuk tfejjaq il-qalbna u l-ġisimna bil-qawwa ta' ibnek Ġesu li dejjem ħaj jidħol għalina quddiemek lilu ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Imbierek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbierek Alla dejjem. Bil-misteru ta' dan l-ilma u nbejt ikollna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Imbierek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-imbejt li qegħdin nofrulek frott tad-dielja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Imbierek Alla għal dejjem. Il-qana Mulej Alla tagħna umli u niedma quddiemek u għamli kun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Naddafni Mulej minn żuniti u dnub tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Għatina Mulej li niċċelebraw dawn il-misteri kif jixraq għax kull darba li nġeddu t-tifkira ta' dan is-sagrifiċċju isseħħ l-għemejl tal-fidwa tagħna bi Kristu Siedna. Il-Mulej magħkom. Narfew qlubna l-fuq. Niżżu ħajr lill-Mulej Alla tagħna. Sewwaw xieraq tas-sew, Mulej Missier għaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġejt għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu fidi ħajja nisqarru l-qawmien tiegħu u b'tama sħiħa nistennewh jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u intennulek bla qiegħda. Għaddejs, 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 Mulej Alla tal-eżerċti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet imbierek minn ġej f'isem il-Mulej, osanna fil-għoli tas-smawiet. Għaddejs tas-sewint Mulej, inti l-għajn ta' kull dusija. Għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien sejjinata biex minn rajħibati ħal ħobż radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l dejjem, id-demm li jixxerret għalikom wal bnedmejn kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidej inħabbru l-mewt tiegħek Mulej, nxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek Missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar Mulej
fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba, flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mo speċjali llum qegħdin nitolbu għal ruħuna Nazzareno Farrugia. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza, Alla u tagħna Marija, mar-raġel ġus tagħha San Ġusepp, mal-apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Eżis ħuti minna Ġesu huwa s-saċerdot il-wieħed u xek il-veru l-uniku saċerdot ħanejdu hekk. Għaxu biss jista' jaqgħad l-Alla mal-bniedem u lill-bniedem ma' Alla, eżis ħuti. U xek huwa biss jaqgħad, huwa biss dak il-pont, il-bridge li jaqgħad l-Alla mal-bniedem u l-bniedem ma' Alla. Aħna jiena bħala saċerdot fisem Ġesu. U xek, u maqut ma' Ġesu. U xek, aħna l-koll virtu tal-ma'mudija tagħna għandna l-missjoni li nkunu saċerdoti, ngħidulu saċerdozju komuni li jekk naqdu lill-bnedmin resqu lill-bnedmin lejn Ġesu. Inlaqqgħu lil Ġesu mal-bniedem u lill-bniedem ma' Ġesu fil-ħajja tagħna. U dan l-ewwel qabel kollox nagħmluh bl-imħabba tagħna eżiskuti. L-imħabba vera. Hija l-imħabba l-aqwa pulbtu li jwassal il-messaġġ ta' Ġesu, li jwassal lil Ġesu għand l-oħrajn. Ejja għalhekk waqt li ngħidu t-talba tal-missierna nitolbuh lil Alla jenna ħalli ma nħobbux kif tħobb id-dinja skont l-ċuħ, skont l-aptiti u tħobb il-min jogħġbok il-min jaqbillek skont li kapriċċi interessi tiegħek personali. Ma nħobbu kif ħobbna Ġesu. Il-miżura tal-imħabba tagħna, ir-riga li bija nkejlu l-imħabba tagħna lil l-oħrajn huwa Ġesu, l-imħabba tiegħu lejna. Ejja għalhekk ngħidu bil-qalb flimkien. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrif, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett lill-apostli tiegħek nħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li inti trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu jkunu jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja lil Ġesu Kristu nitolbu li nitqarbin bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx li kundanna iżda ħina tiegħek ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf talla, danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha ħen jgħin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej.
u ngħidulu grazzi bil-qalb il-mulej Ġesu ta' din il-grazzja tant kbira Ġesuti li nieħdu sehem fl-Ewkaristija li nirċevuh ġewwa fina. Grazzja tant kbira Ġesuti li l-mulej jagħtina nqumu bil-wieqfa u bil-qalb ngħidu grazzi Sinjur Alla waħfirli Sinjur Alla. Grazzi Sinjur Alla waħfirli Sinjur Alla. Grazzi Sinjur Alla waħfirli Sinjur Alla. Nitolbu. Atina mulej l-ispirtu tal-imħabba tiegħek biex kif tmajtna l-koll minn ħobża waħda tas-sema, hekk ukoll fit-tieba tiegħek tagħmilna qalb waħda bejnietna bi Kristu Siedna. Ħanejdu issa tliet Ave Marijiet fġieħ it-tliet ijiem lill-ġisem ta' tagħna Marija dan fil-qabar u noffruhom Ġesuti għal dawk li forsi hekk għandhom bżonn iħossu l-preżenza ta' Ġesu f'ħajjithom biex il-mulej hekk kien qiegħda bina biex jasal għand dawk li forsi huma l-iktar imbeda. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħalif d-dinja mingħajr teba, Madonna ta' Pinu Sultana tal-familja, il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missieru l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. U l-jum it-tajjeb lilkom il-koll. Madonna